B'investiment ta' madwar €2 miljun f'fondi Ewropej, is-sibt filgħodu ġie inawgurat il-pont pedonali ta' Bla tal-Bajda u issa jista' jibda jintuża mill-pubbliku għal mixi jew bir-rota. Il-pont li sar minn infrastruttura Malta huwa twil 110 metri u se jaqsam minn fuq triq San George Prega biex jaqqa' triq il-kbira San Giuseppe fil-Ħamrun ma' Spencer Hill u l-inħawi tal-Menqa fil-Marsa. Dan se jkun aċċessibbli wkoll għat-terminals tal-vapuri tal-passiġġieri tal-port il-kbir u l-faċilitajiet tal-Park and Ride tal-Furjana. Biex ikun hemm aċċess aktar komdu għal kulħadd fil-proġett ġew inklużi liftijiet u turġien. L-istruttura għandha wkoll rampi baxxi biex iċ-ċiklisti u dawk li jivvjaġġaw bil-mixi jaqsmu b'mod faċli mill-karreġġjata. Il-pont se jagħmilha faċli wkoll għal passiġġieri li jkunu jridu jibdlu l-karozzi tal-linja waqt li vjaġġar tagħhom minn u lejn in-nofsinhar tal-pajjiż. Il-Ministru għall-Infrastrutturi Imbord spjega li dan il-pont se jżid l-aċċessibilità fl-inħawi u jnaqqas it-traffiku. Hawnhekk qed intejbu l-aċċessibilità, post importanti fejn jgħaddu eluf ta' karozzi imma fuq kollox anke eluf ta' nies li jużaw tal-linja. Ħafna nies li jridu jaqsmu mill-Ħamrun u l-Pjetà lejn il-Marsa u l-Furjana u allura dal-intervent qed itejjeb il-konnettività, qed itejjeb l-aċċessibilità. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrindzot-Sopparti għalli dan il-proġett jilħaq diversi miri tal-Unjoni Ewropea. Dan il-proġett jilħaq numru ta' miri fosthom aktar aċċessibilità għaliex inti tista' timxi b'mod aktar faċli tuża r-rota u anke mezzi alternattivi għat-traffiku, iżid is-sigurezza għaliex inti issa meta taqsam m'intix qed taqsam mit-traffiku imma qed tgħaddi minn bridge mod komdu, kif ukoll il-fatt li nsaħħu dan it-tip ta' faċilitajiet li bihom nistgħu nużaw il-mezzi alternattivi ta' trasport inkun qegħdin innaqsu t-traffiku flimkien ma naqsu l-emissjonijiet. Kull min jgħaddi minn fuq dan il-pont se jsib lilu nnifsu miexi jew isuq ir-rota qalb il-frejoljen tas-siġar li hemm ma' ġenb din l-istruttura l-ġdida. Preżenti għall-inaugurazzjoni tal-pont kien hemm ukoll il-Ministru José Herrera u s-Sindku tal-Furjana tal-Ħamrun tal-Marsa u tal-Pjetà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.